Huwa, l-avventura. Din il-manja mara di taqqa. Sej bora, ekki, għoddu fjek. Għankunu ġejna Amsterdam, għas nkunu rajna xejdula. Id-mindmizzaw. Bonġu, għalis għadin breakfast, għandi hops, naqġam, toqx titħaq, mle pjaċir. Għawek għanna seeds verolin, għetna għax dari biex nikol. Għat jibu cereal, l-għad bi-cereal, fil-fidil. Dan huwa il-lemon tea tiegħi, green tea. Dawn huma il-kalzetti of choice tal-lum, li mġabdin. Dolu ġejna il-Lovers Canal Cruise. Għallu nduru fuq l-ilma fuq dajsa, fil-kesħa, fuq l-ilma, madwar Amsterdam, xofu l-kuna minn isħana, għax saqja fil-rizati. Tidu xirrota? Spera nikonna poster. Għawn għawan tonżaw. Dejjem ikun Blum, nizlet bija. Kemm hawn sħana u ġew. Allura taħħal. Iwa. Okej. Kemm hu jisaħ is-sit. Għax misli żejża xbin, mi pjaċir. Oċċettini. Blura hekk imma. Tibdix tieħed. Ġammelhom English. Jalkom jaqblulkom intom. X'inhu huwa? Daħħaltu għom hemm Għadna provajdaw x'kan provaw bil-Koreani. Jien tiegħi da għandi ħi. Jaqblu l-mal-bixxu, għax da xejn ma stemma fuqhom. Kontent hekk? Mela, għax li dinna tfux naħaraq. Għax meta raġaġa jibla sensati, daw sensati daw, dbar daw. Da sensati. Taqlaq mulixu. Juhan sib xismu. Aw. Xiet int. Russu. Indien. Sivu. Kif torrossu? Għawnu. Mara roti.
fixta mill-bajt bil-qiegħda men. Qbadni l-ġuħ u ġib chips. Issa xtrajaw irni xi par kalzetti, xoxnin, minn daw. Mara ħallasom il-papa. U ħammorru London, mhux London, sorry, ħammorru l-Amsterdam Dungeons qegħdin daqs 10 minutes il-bot. Xtrajt da. Xtrajt da. Xi xtrajt aktar, Madonna. Xtrajt da. U xtrajt da. Xizzik men. Oh, ġessu. Kuplas. Għandu naqra tejber tajra meskin da. Problemi fis-sodda. Sibna l-Amsterdam Dungeon. Kif m'għandux? Fear is a funny thing. Funny thing kelma waħda allura. Xibluha. Ha? Ħanifilmja għek taħ. ħataraw li nibza. Wara realizzajt ma sax nifilmja ġewwa. Kienet tajba ta' ma kienx hemm daqs kif fajt tal-biża ta' skan sibna, tipo ġest tidħol f'kamra kien hemm l-istejjer, ibeżżawk. Mbagħad nimxi l-kamra li jmiss. Bħalissa l-ħin qegħdin Starbucks, jiena ma dħalx, ma nġi fejn. U ġew xi basħana, allura bqajtaw barra. Li taħġ tal-biża li kien hemm hija li fl-aħħar kamra ituk tazza birra, imma kull tazza tal-plastik. Dik kien li taħġ tal-biża. Foot long sub. Jackpot. Naf. Xtrajt tilbini għandha l-pompoms, waħda fuq, tnejja u isfel. Xtrajt ukoll daw il-kalzetti varaj saħnu, non minn ġewwa hekk. U bħala pops xtrajt il-Mysterio u wkoll għandi lil Jon Snow fuq regal. Jon Snow ġa għandi, imma kien aktar worth it Jon Snow fuq milli ma nar Jon Snow. So qed nġib nġib il-Jon Snow fuq. U xtrajt di wkoll għandi Harry Potter u Sirius Black. Whoop! Issa nisabu fil-triqtna għalej xi restorant. Rajnih dal-għodu meta konna għedin ħares l-art, ma mux naqom nixkan nħu dal-wicċi. Rajnih l-ewel meta konna din mixin, raw xie affarijiet li nisnaħdu man kajjena, ħamorru emmek u niklu għaxin ġiex baġuħ, għad nifkil ċsilu naħseb ma nġuħ xorta. Le, sadajt li tiglu. U ħammur nħu plattaġin. Mind you, dal-post ma nħux fejnu. Għabdu jfittxu fuq Google Maps għaw l-Street View, jiprofaw jarfu l-post minn qoddim minn barra, u hopefully fiħan morru kun l-post li fitxejna u lajna l-ewel. Sibna l-restaurant. Issa, nżebux niklu. Għabek għanna dil-mim, na popolari, għal-menra, ħana rajf imiex il-papa. Fimta. Fimta. Mux parti mill-film dik. Taf minnu da. Ġesu. U dik xini? L-arka ta' Mose. Ta' Mose, he? U xġara? Flaka ta' Noe? Ma dika maġraġ veru. Dajs il-ħara l-lejla. Ox gejger? Sebdak li. Ġipan xommu. Bottal koka. Ma jintinx, ma jintinx. Dupa.
Bat ndona qa. Insomma dak jingelta. Għandek il-batazzija, kollox, lejta. Ma mhux qawwi ta' Ek tgħid. Ġissa ma jemmix l-aktar. Ġibta żibel madonna. Ma tafx tikol, eh? Uża s-sikkina. Sekfelek. X'inhu? Xejn, tkellem. X'qiegħ f'nqadejf. Morru? Alright, mhux xorta. Intom tiġu. Dan huwa l-spaghetti għal-jorlo tiegħi u għandi spaghetti maqtuħ. Dimu spaghetti twil, ta' maqtuħ. Daġbu pizza, u kalzon, basic bitches. Pa' kif tħossok wara nofs litru mbit. Tajjeb, mux tajjeb. Ilu sejjer, ilu sejjer, istuħollu fidejja jina wassalkom minna GPS naslu. Għandi nuċellim tappan. Good. Illum ħanwaqqaf il-vlog hawnhekk għax il-maba paraq din u marriċ ngħid għax papa kienet jara episodju raqad fl-ewwel minuta il-mama bdiet miegħu. So good night u narakom għada.